L-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa ikkonferma kif u juża mhux biss il-Parlament Ewropew imma anke istituzzjonijiet oħrajn Ewropej u dawk internazzjonali biex jaħdem kontra pajjiżna. Dan ikkonfermah meta kien qed jieħu sehem fi programm fuq l-Istazzjon Nazzjonalista hawnhekk iddandan kif u juża bosta istituzzjonijiet internazzjonali biex iwettaq tali attakki. Mill-istituzzjonijiet Ewropej għaliex jiena id-dover tiegħi huwa li nuża l-istituzzjonijiet Ewropej u mużajx biss il-Parlament Ewropew, użajt il-Kummissjoni, użajt il-Kunsill, użajt il-Manival, użajt il-Venice Commission, użajt l-istituzzjonijiet internazzjonali. Fl-aħħar 5 snin fil-Parlament Ewropew, l-Europarlamentari Nazzjonalisti David Casa u Roberta Metsola għamlu 14 ir-riżoluzzjoni kontra Malta. Fl-istess programm fuq in-net, David Casa sostna wkoll fost oħrajn kemm hu jaħdem mill-qrib mal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li llum hu s-segretarju tal-Partit Popolari Ewropew l-IPP u l-eks deputat tal-Establishment Jason Azzopardi. Tul dan ix-xahar f'din il-kampanja elettorali għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ta' 8 ta' Ġunju li ġej, David Casa tkellem numru ta' drabi kontra pajjiżna. Fil-bidu tal-kampanja elettorali, Casa sostna li hu se jkompli jaħdem kontra il-Laburisti. Mela għadkom ma rajtu xejn minni, għax ma jkollix għażla li fl-nuża is-saħħa tiegħi kollha kontra tagħhom. Imbagħad f'intervista tal-Malta Independence David Casa ukoll tax jifhem li jekk jiġi elett fil-Parlament Ewropew u se jkompli jaħdem bl-istess mod kontra pajjiżna. U jiena lest li qiegħda nuża t-tools kollha tiegħi fi Brussell. Dan apparti li f'din il-kampanja elettorali waqt attività politika tal-Partit Nazzjonalista u iddikjara gwerra qaddisa kontra il-Laburisti. Fil-Parlament Ewropew se nagħmel ħilti kollha gwerra qaddisa biex nara illi dawn in-nies wasthom ma jkunx Kastilja. Jiena se nagħmel gwerra kontra tagħhom blodda kollha li qatt mużajt sissa.